Kulħadd intitolat għall-opinjoni, imma il-Gvern se jibqa' dej bil-mossa tiegħu biex ibiddel il-liġi tal-inkjesti maġisterjali. Kienet din is-sustanza fil-messaġġ li wassal mal-ġurnalisti il-Ministru membru tal-Kabinett Clifton Grima meta Net News staqsa għalma raġuni il-Gvern ta' Robert Abela qed jibqa' jsabbat saqajh u jgħaddi r-romblu b'liġi deskritta li se tkun qed tedded id-demokrazija u s-sandra d-dritt. Mhijiex kwistjoni li wieħed iwebbes rasu, mhijiex kwistjoni li wieħed iwebbes rasu jsabbat saqajh, hija kwistjoni li wieħed jassigura li l-għodot tal-liġi jintużaw kif suppost u ma jintużawx għal vendetta. Għandek Joseph Said Pulicino, għandek Silvio Camilleri, għandek il-professur Kevin Aquilina, kollha tgħidulkom li din hija teddida fuq ir-rule of law. Jiena ħanajlek waħda, jista' jkollok ħafna nies li għandhom diversi opinjonijiet. Dan wara illi bosta kienu dawk li kritikaw bil-qawwa l-proposti ta' tibdil fil-liġi li jrid iwassal Robert Abela fosthom il-Prim Imħallfin Emeriti Joseph Said Pulicino, Silvio Camilleri, il-Kamra tal-Avukati, il-Kamra tal-Kummerċ u diversi oħrajn li qed jiddeskrivu tali pass bħala teddida d-demokrazija. Il-Partit Nazzjonalista jinsisti illi fil-Parlament se jivvota kontra dawn l-emendi u Gvern ġdid Nazzjonalista jirrevedi din il-mossa.